anzjan imlibbes blerf tal-ħajja kont wieħed fost li fien rajja imżejjen b'dan jingħad qaddis minn fama kollox ħareġ preċiż bil-ġenwinità dejjem fraħt bit-bissim dejjem taxxat fil-pjazzet, fit-toroq u fil-isqaqin kliemek jidwi ferraħ b'sens ta' ħesin ftaqbiliet simpatiċi sraqt il-lub biċċert minn kulħadd inta sew maħbub spikajt minn Neċessarju, neċessarju, neċessarju l-kuraġġ. Daqs kemm hu neċessarju l-ilma meta ġbien ma jaqbdulax. Għax bla kuraġġ ma tagħmel xejn kultant daqqas tolqot billej. Għax stabilli toqgħod tinkwieta jew inkella toqgħod wor. Mhux iktar iżid fid-dmejja jekk titlef il-kontroll mela taħx qalbek fiċ-ċaqliq għalli tħobb l-alla l-isbaħ triq u jekk inti tħobb il-kulqat tgħix fil-bitħa u ma talaqax.